Il-membru fil-kumitat tal-Partit Nazzjonalista ta' Kerċem Stephen Paċ, li huwa wieħed mill-imħuħ kontra l-proġett tas-Central, allegatament qed idaħħal eluf kbar ta' euro fix-xahar bis-saħħa ta' dan il-proġett. Fl-aħħar ħarġa tal-gazzetta Illum ġie żvelat li l-familja ta' Paċ qed tikri l-villa li għandha f'ħattart lill-kuntratturi ta' dan il-proġett biex tintuża bħala uffiċini. Is-sorsi li tkellmu mal-gazzetta qalu li l-familja ta' Paċ qed iddaħħal madwar 4,000 euro mill-kera tal-villa li tinsab fit-Triq Olivera Ġus f'Ħattart. Il-villa qed tinkera lil kumpanija responsabbli mill-kostruzzjoni ta' dan il-proġett li kien ilu fuq l-iskaffa aktar minn 13-il sena u li għandu lan li jnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku miż-żona ċentrali tal-pajjiż. Il-gazzetta Illum qalet li l-kuntratturi ilhom xhur jikru din il-villa. L-oppożizzjoni ta' Paċ għal dan il-proġett qed isir bħala resident ta' Ħattart. Ingħad li l-villa tal-familja Paċ tinsab fuq in-naħa ta' barra tal-lokalità fejn hu ppjanat li ssir triq biex tħaffef it-traffiku f'din iż-żona, fl-istess waqt li tnaqqas it-ħaħen tal-karozzi mill-qalba ta' Ħattart. Ironikament żied jingħad li Paċ jgħix f'Kerċem fejn huwa membru tal-kumitat tal-Partit Nazzjonalista u sansitra imexxi wkoll il-bar tal-istess każin. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti konfermax dan it-tarif u jekk din ixxellifx kull nitfa ta' kredibilità li jista' jkollu fl-oppożizzjoni kbira tiegħu għal dan il-proġett, Paċ irrifjuta li jwieġeb il-mistoqsijiet u beda jistaqsi lill-ġurnalisti minnhom in-numru tal-mowbajl tiegħu. Dan sakemm qatalhom il-linja u waqqafhom milli jkomplu bid-domandi tagħhom. Intant, fl-aħħar ħarġa tal-gazzetta kulħadd ġie żvelat ukoll li wieħed mis-7 residenti ta' Ħattart li qed jitolbu lil qorti twaqqaf il-proġett tas-Central u għamel kien vela ħaber li jiġi ħaten l-eks Ministru Nazzjonalista ġew Kassar. Eks-Ministru li 4 snin ilu riżenja minn deputat Nazzjonalista wara li nkixef li rċieva pjaċiri wotjiet minn kuntratturi. Il-gazzetta żvelat li l-eks Ministru Kassar u vella ħaber li kien ukoll is-segretarju privat tiegħu għandhom proprjetajiet ma' ġenb xulxin fl-inħawi fejn sessir triq ġdida li kienet ilha mmarkata xiren ta' snin qabel ma nbnew l-istess djar. Iżda għal raġunijiet li ma jafhom ħadd, il-kabinett li kien jagħmel parti minnu Kassar ħallija fuq l-iskaffa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.